Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ddefenda l-aġir abbużiv tad-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina meta bħala uffiċjal pubbliku qabad 3 ħaddiema tal-Gvern biex jagħmlu xogħol privat fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żurrieq. Fl-istess waqt ġiel il-ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. F'konferenza tal-aħbarijiet li ngħatat sagħtejn wara d-deċiżjoni tal-qorti u li fiha l-Maġistrat Francesco De Pasquale tkellem dwar l-abbuż li wettaq il-Perit Bezzina bħala uffiċjal pubbliku, il-kap nazzjonalista Adrian Delija iddefenda l-aġir tad-Deputat Nazzjonalista għax skontu dan kull ma kien ftit żeba' magażin. Hemm proċessi, allegazzjonijiet ħafna aktar serji minn żeba' magażin ġewwa Żurrieq. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-kap nazzjonalista allega li l-Gvern ħeba investigazzjoni brabta ma' proċess fil-qorti meta l-Gvern ħareġ stqarrija f'April tas-sena l-oħra. Il-kap nazzjonalista rrepeta wkoll allegazzjonijiet infondati li ġew ippubblikati fil-medja nazzjonalista, fost oħrajn semma l-allegazzjoni ta' 3 kili droga li ngħat li sparixxiet mill-strong room tal-qorti. Dan meta sorsi qrib il-qorti qalu li droga qatt ma ħalliet il-bini tal-qorti iżda kienet immarkata ħażin fi żmien Gvern Nazzjonalista fl-2004. Iffaċċjat bil-fatti huwa wieġeb li ma jafx u mhux se jidħol fil-fatti. Jiena l-aħħar waħda li tirreferi għaliha ma nafx hekk l-istess każ jew le. Ġifieri ma nistax inqabbel dak li qed tgħidli inti ma dak li qed nitkellem jien qed nitkellem fuq 3 kilogrammi reżina tal-kannabis. Jien qed nitkellem għax ħalli ma nabux bil-kilogrammi. Issa jekk dak l-artiklu li mhux qed narah jirreferix għal wieħed minnhom ukoll. Niċċekkjaw u naraw. Le ma nirtira xejn. B'reazzjoni l-Ministeru għall-Ġustizzja qal li l-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed igerfex u jħawad dwar il-ġustizzja biex jostor l-inkwiet u l-problemi akuti li għandu fit-tmexxija tal-Oppożizzjoni. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista sostna li waqt li Delija jgħid li jrid il-ġustizzja meta l-ġustizzja titkellem jinjora u saħansitra jipprova imerja.